Il-Prim Ministru Robert Abela żar il-Gozo Cottage, kumpanija Awċija li tipproduċi prodotti tal-ikel u xorb ta' kwalità għolja ibbażati fuq tradizzjoni awtentika u standards moderni. Matul iż-żjara tiegħu, il-Prim Ministru ltaqa' ma' tmexxija u mal-ħaddiema tal-kumpanija u osserva mill-qrib il-proċessi ta' produzzjoni ta' ikel u xorb ibbażati fuq riċetti tradizzjonali. Il-kumpanija ġiet deskritta bħala eżempju ta' kif tradizzjoni moddija minn ġenerazzjoni għal oħra tista' tinbidel f'mudell ta' suċċess sostenibbli, appoġġjat minn investiment sostanzjali ta' 5 miljun euro f'faċilitajiet moderni. Dan l-investiment saħħaħ il-kapaċità tagħha biex tħares il-wirt gastronomiku Awċi filwaqt li tilqa' l-ħtiġijiet tas-suq kontemporanju. Il-Prim Ministru faħħar ukoll l-impenn tal-kumpanija lejn l-użu ta' prodotti lokali u rrimarka li dan mhux biss isaħħaħ il-kwalità u l-awtentiċità tal-prodotti iżda jappoġġja wkoll il-produtturi Maltin u Awċin. Matul il-laqgħa ġie enfasizzat ukoll ir-rwol tar-riċerka u l-kollaborazzjoni ma' esperti internazzjonali li qed tkompli ttejjeb il-livell ta' prodotti offruti mill-kumpanija.